dan il-ħin, ħafna jkunu għaddejjin b'affarijiet oħra, però jħalluh fuq one biex ikunu għadin isegwu l-mistiedna li aħna jkollna. Mie, l-lum ser nibda b'Zazuh, Sebastian, bonġu Sebastian. Ġenninnik dal-ħodu. Kif inti? Mux ħazin, grazzi. Għall-iskola? Ija. Ma qabel l-iskola ġejta hawnhekk għaliex fil-fatt Sebastian ser ikun qed ikellimna dwar musical jisimha Awmin. Eżatt. Mhux hekk, imma din hija musical b'differenza u interessanti għax tkun qed tittella mill-inmates tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u permettu li nsellmilhom minn hawnhekk għaliex naf li huma miraturi ta' dan il-programm Espresso kif ukoll ta' ħafna programmi li jxandru fuq dan l-istazzjon u fi żmien il-ġimgħa mqazza l-inmates itellaw xi ħaġa interessanti. Għaliex qiegħed hawnhekk Sebastian ngħidilna. Eżatt, din is-sena l-Fondazzjoni Midla Maddaw li ddeċidiet li ttella id-dram mużikali Awmin li ħajħdu sem fih inmates u din darba wkoll ħajkun hemm artisti minn barra il-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fosthom inti? Fosthom jiena Kristabel Xerri u Lorna Fiorini. Il-mużika hija mużika oriġinali fuq il-pinna ta' Jonathan Colero, wieħed mill-inmates, fil-waqt li l-kliem. Jiġifieri jara kux qed nifhem tajjeb, wieħed mill-inmates kiteb il-mużika. Eżatt. Interessanti. Hemm talent kbir, ġifieri din naħseb tkun opportunità biex juru dan it-talent tagħhom lill-pubbliku. Il-kliem tal-kanzunetti, l-iskript u d-direzzjoni artistika hija ta' Tristan, fil-waqt id-direzzjoni ħatkun ta' Jesperazzo Pardi. Ok. Issa, għedina naqra, ġifiri, mela li għanna xie poster minnaħat tad-direzzjoni. Għedina naqra, meta ser tkun qed tittella din, għaliex naf li ħafna telespettaturi tagħna jkunu din jieħdu nota ta' ħafna attivitajiet li jkunu f'dawn iż-żminijiet. Nibda jgħidu wara dik il-ġurnata mmur hemm, dik il-ġurnata mmur hemmhekk. Awmin, storja ta' kull żmien, dram imtella mill-Fondazzjoni Midla Maddawl fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, direzzjoni, kitba, mużika u lirika oriġinali armar tal-park u rextar mir residenti tal-istess faċilità. Kif għalinna Sebastian, però mbagħad ħajkun hemm artisti oħra fosthom Sebastian u artisti oħra wkoll. Mela, bejn it-tlieta qed nara hemmhekk. Eżatt, kollox issir 12 darba, bejn it-tlieta 11 ta' April. darba? Eżatt, u tibqa' sejra sa sibtilejt is-sibt. Issa, il-pubbliku ġenerali, eżempju jiena, u l-pubbliku ġenerali, kif wieħed jista' jattendi biex jara? Ġifieri dan ħajdħol fil-faċilità korrettiva ta' Kordin? Eżatt, tajjeb li ngħidu li Vangalia li bena is-set minn kamra tal-Visti innexxielu jagħmel teatru fejn in-nies ħajkunu jistgħu jieħdlu ġedin il-kamra. Mistrina. Ġifieri ħassir fil-kamra tal-Visti fejn normalment isiru l-Visti għall-inmates. Il-biljett ħajkunu għal-prezz ta' 5 euro u jkunu jistgħu jiksbuhom huma daħlin biex. Mill-bib. Tajb, bella ġa fakkarna d-dati mit-tlieta. Mit-tlieta 11 ta' April. Nhar it-tlieta li ġej? Eżatt. Sa sibtilejt. Sa sibtilejt. Proset. U hemm xi ħinijiet imma? Iva, t-tlieta nibdew fis-6:30, l-erba' jkollna 2, fil-5 u fis-6:30. Il-ħamis f'ħames ix-xirka għandna 3, fl-10 fis-6 ta' filgħaxija u fl-10 ta' filgħodu. Fl-10 ta' filgħodu u fis-7:15. Il-ġimgħa għandna 4, 2 filgħodu, fid-9 fil-11 fil-5:15 u fis-7:15 ta' filgħaxija. U s-sibtilejt ikonna l-aħħar ġiex shows fl-4:30 fis-6:30. Jiena nawguralkom għal din il-rappreżentazzjoni illi qed tiġi mtella mill-Fondazzjoni Midla Maddawl naf kemm anke. Nirringrazzjaw ukoll il-ħaddiema kollha tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, lid-direttur u l-gwardjani talli tawna s-support u għenuna biex din il-proġett ikun jista' jsir realtà. U nħeġġeġ il-pubbliku jiena biex propju jattendi din ir-rappreżentazzjoni hija rappreżentazzjoni ta' żmien il-ġimgħa mqazza però b'differenza kif qedtilkom minħabba il-fatt li ser tkun qed tittella fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Sebastian, grazzi ta' dalgħodu. Ħalli tkompli ħalli tmur l-iskola. Grazzi. Tajjeb, grazzi tal-li ġejta hawnhekk u ttina din l-informazzjoni nawguralek għall-ġimgħa d-dieħla ħadd tkun naqra impenjat mhux ħażin. Sa dan it-tant ħammorru għall-ewwel ftit riklami, però qabel ir-riklami ħanfakkarkom naqra fin-numru tal-SMS tagħna li huwa 5061 5013 5061 5013.
Wara r-riklami ser inkunu qegħdin inħabbru hawnhekk hemm jekk forsi d-direttur jista' jinkwadrom għandi il-vażetti tal-ħelu grazzi għal Kenderaġ u illum ser inkunu qegħdin inħabbru r-rebbieħ jew rebbieħa ta' dik il-persuna li jew qatet eżatt jew ġiet viċin propju ta' dawn tal-ammont tal-ħelu li hemm fil-vażetti. Tajjeb, ġifri għandna dawk iż-żewġ vażetti, illum jekk ikonna ċans nibdew kompetizzjoni ġdida grazzi għal Kenderaġ. Però għalissa ħammorru għal ftit riklami, nibqgħu magħna.